Il-bdiewa u r-raħala jistgħu jibbenefikaw minn skema ġdida aktar simplifikata sabiex iwettqu proġetti fl-irtiset tagħhom. Il-proġetti sottomessi taħt din l-iskema għandhom iħarsu lejn investimenti produttivi fl-irtiset, kemm dawk tal-art kif ukoll tal-annimali. Fost oħrajn hemm l-aġġornar l-aqwa tekniki disponibbli sabiex jiġu indirizzati kwistjonijiet ambjentali, ta' produzzjoni u anke ta' saħħa, investimenti marbutin mal-bidja ta' preċiżjoni u investimenti moderni marbutin mal-ġestjoni tal-pestiċidi. Id-Direttur Ġenerali Luisa Formosa spjegat li l-iskema hija miftuħa l-bdiewa kollha kemm individwi, azjendi, kif ukoll gruppi ta' bdiewa bħal kooperattivi jew sħubijiet. TVM News tkellem ma' bdiewa li qalu li l-iskema hija ta' għajnuna l min irid jagħmel proġetti bħal bini ta' ġibja jew xiri ta' traktor żgħar. L-iskema hija ta' għajnuna għax min irid jagħmel ġibja jew jirranġa ġibja. Jew ikun irid jagħmel proġett żgħir, m'hemm bżonn għalfejn jidħol biex jieħu fondi tal-4.1 fejn jirrikjedu ħafna spejjeż. Għajnuna għall-bidwi. Nista' nagħmel ġibja jew nixtri trakter żgħir b'aċċessorju warah biex niffaċilita x-xogħol li għandi. Il-Ministru għall-Agrikoltura, s-Sajd u d-Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo għal l-iskop ta' din l-iskema simplifikata u għal tnaqqas il-burokrazija l-applikanti illi jridu jwettqu proġetti żgħar li jkunu jistgħu jibbenefikaw minn rifużjoni ta' 50% tal-ispejjeż eliġibbli tagħhom sa għotja massima ta' 15,000 euro. Għalli dan kollu jorbot ma' miżuri oħrajn li tnidew fl-aħħar xhur u anke snin sabiex tkompli tiġi ffaċilitata l-ħidma tal-bdiewa u r-raħala. Għal din l-iskema ġew allokati l fuq minn 21 miljun euro kofinanzjati mill-Unjoni Ewropea u minn fondi nazzjonali.